Id-Deputat Prim Ministru Lewis Grech waqt is-sessjoni tal-ġimgħa tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista qal li gvern ġdid ser jibqa' viċin taċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Qal li dan ser isir billi jinżammu numru ta' laqgħat bejn il-Ministri u ċ-ċittadini sabiex bekk ikun hemm relazzjoni onesta bejn iż-żewġ partijiet. Id-Deputat Prim Ministru tkellem ukoll fuq l-importanza tas-soċjetà ġusta li taħseb f'kulħadd u li kulħadd iħossu jagħmel parti minnha. Lewis Grech qal ukoll li b'kontabilità ta' min qiegħed fit-tmexxija tkun tista' tinħoloq soċjetà ekonomikament u soċjalment ferm aktar b'saħħitha. Id-deputat mexxija l-affarijiet tal-Partit Dr. Tony Abela irringrazzja lid-delegati tal-Partit Laburista għal kuraġġ li wrew sabiex ikunu protagonisti fil-bidliet interni li kien hemm bżonn li jsiru fil-partit. Bidliet li fi kliem Tony Abela għenu lill-Partit Laburista sabiex jikseb ir-riżultat pożittiv fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Tony Abela tkellem ukoll fuq l-istil ta' politika friska u innovattiva li rnexxielu jdaħħal Joseph Muscat minn kemm ilu jokkupa l-kariga ta' mexxej tal-Partit Laburista. Id-deputat mexxej Laburista qal li rridu nibqgħu nżommu d-differenza bejn il-Gvern u l-Partit. Differenza li għandha twassal sabiex il-Partit jikkritika fejn ikun hemm nuqqasijiet sabiex bekk tkun tista' tittieħed azzjoni mill-Gvern f'każ ta' nuqqasijiet. Indirizza wkoll il-konferenza l-aħħar darba l-President u x-xenti tal-Partit Laburista Stefan Zrinzu Azzopardi li ringrazzja lil kull min ħadem spalla ma' spalla miegħu matul dawn l-aħħar snin. Zrinzu qal li għalkemm mhux ser jibqa' uffiċjal tal-amministrazzjoni tal-partit huwa xorta waħda ser jibqa' jagħti l-għajnuna tiegħu lill-partit f'kull ma jkun hemm bżonn. Min-naħa l-oħra l-President il-ġdid tal-Partit Laburista, il-Perit Daniel Mikallef, beda billi ringrazzja lid-delegati u l-attivisti tal-fiduċja li wrew fih sa mill-ewwel ġurnata li ħabba li ser jikkontesta din il-kariga. Mikallef saħaq ukoll fuq il-ħtieġa li l-partit ikompli jissaħħaħ sabiex il-moviment li nbena madwar il-partit ikompli jikber. Qal li hemm bżonn li bħala partit inkomplu niġġeddu fis-snin li ġejjin sabiex nantiċipaw iż-żminijiet u nibqgħu nkunu l-akbar u l-aktar forza politika rilevanti f'pajjiżna. Il-President il-ġdid tal-Partit Laburista ringrazzja wkoll il-membri tal-Forum Żgħażagħ Laburisti li ħadmu miegħu matul dawn l-aħħar snin fi żmien li jagħmel jokkupa il-kariga ta' President tal-Għaqda. Rejat Zoppardi, is-Segretarju Organizzattiv u x-xenti tal-Partit Laburista, irringrazzja lil dawk kollha li ħadmu miegħu matul is-snin twali li ddam jokkupa din il-kariga. Tkellem fuq l-importanza tal-volontarjat u l-bżonn li jkun hemm kontinwità fil-ħidma f'dan is-settur. Kontinwità li fi kliemu jista' imexxija l quddiem is-Segretarju Organizzattiv il-ġdid tal-Partit Laburista, il-Perit William Lewis. Min-naħa l-oħra l-Perit Lewis tkellem dwar l-importanza li nibqgħu viċin in-nies u nisimgħu dak li għandhom xejdulna. Qal ukoll li ser ikun qed jagħmel l-almu kollu tiegħu sabiex jagħti spazju għal aktar kreattività fl-attivitajiet li l-partit ser ikun qed jorganizza fil-futur. Għalhekk xibera Strigona fil-waqt li ringrazzja lil kull min hemm fil-ħidma tas-Segretarjat Organizzattiv tar-rekondi kont tal-ħidma li saret, fost oħrajn it-taħriġ li ngħata lil numru kbir ta' persuni li xtaqu javvanzaw fil-ħiliet diplomatiċi tagħhom. Min-naħa l-oħra s-Segretarju Internazzjonali ġdid tal-Partit Laburista, iż-żagħżugħ Mark Vella Bonnici, irringrazzja lil dawk li tawh opportunità sabiex ikompli jinvolvi ruħu fil-ħidma tal-partit. Sostna wkoll li ser ikun qed jagħmel ħiltu kollha sabiex ikkabbar il-kuntatti tal-Partit Laburista fuq bażi internazzjonali, kuntatti li fi kliemu għandhom ikomplu jagħtu statura ferm akbar lill-Partit Laburista.